tlesta xogħol ta' restar fuq żewġ kappelli storiċi tas-seklu 17 fil-Gargur. Dan ix-xogħol fuq il-kappelli taż-Żelliqa u ta' Bernarda sar b'investiment ta' €170,000 kofinanzjati mill-Fond Ewropew tal-Iżvilupp Reġjonali. Ix-xogħol estensiv fuq iż-żewġ kappelli involva restawr minn ġewwa u minn barra filwaqt li l-kappella taż-Żelliqa sarella xogħol ukoll fuq it-suntier. Għall-inawgurazzjoni ta' dan ir-restawr kien hemm l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi li nnota d-dover li bħala poplu nieħdu ħsieb nikkonservaw il-wirt li ħallewlna ta' qabilna. Billi nieħdu ħsieb il-patrimonju artistiku kulturali kattoliku u anke nħalluh għal ta' warajna biex huma wkoll jistgħu fih isibu lajn għal dawk il-valuri umani sbieħ li jibnu soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej qal li permezz ta' fondi bħal dawn il-Gvern qiegħed jinvesti fil-qalba tal-lokalitajiet Maltin u Għawċin. Fil-fatt ġew investiti madwar €170,000 fuq dawn is-żewġ proġetti illi qegħdin jagħtu ħarsien lejn dan il-wirt mill-isbaħ f'din il-lokalità kif ukoll ħarsien biex dan il-wirt mill-isbaħ jibqa' jitgawda. Dawn huma proġetti li permezz tagħhom qegħdin ninvestu fondi tal-Unjoni Ewropea fil-qalba tal-lokalitajiet. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi Michael Paċeros innota l-impenn tal-parroċċa fil-konservazzjoni tal-wirt tagħha li rrestawrat ukoll l-inkwatru titolari li juri tluħ tal-Verġni Marija fis-sema fil-Kappella taż-Żelliqa.